Il-mixja lejn il-kanonizzazzjoni ta' San George Preka fit-3 ta' Ġunju 2007. Kien il-ħamis 27 ta' Jannar tas-sena 2000 meta l-qniepen tal-Knejjes f'Malta u f'Għawdex instemaw idoqqu tokki ta' ferħ hekk kif il-Papa Giovanni Paolo II approva li l-fejqan ta' Charles Żammit Endrich sar bl-interċessjoni ta' Dun George Preka. Dan il-miraklu kien element importanti fil-mixja ta' Dun George għal beatifikazzjoni. Iċ-ċerimonja ta' din id-dikjarazzjoni saret fil-Vatikan. Is-Sibt 21 ta' April 2001 il-fdal qaddis ta' Dun George kien ittieħed fil-Knisja ta' San Gaetano fejn in-nies setgħu jżuruh matul il-ġurnata. Eluf ta' Maltin u Għawċin inġabru biex isellmu lil Dun George bħala parti mill-attivitajiet qabel il-beatifikazzjoni. Fit-8 ta' filgħaxija għadd kbir ta' nies akkompanjaw il-fdal qaddis ta' Dun George fi proċessjoni lejn l-awditorju tas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija. Il-ġurnata magħżula għall beatifikazzjoni ta' Dun George Preka, Nazio Falzon u Adeodata Pisani kienet l-Erbgħa id-9 ta' Mejju tal-2001. Waqt qudiesa quddiem folla kbira fuq il-fosos tal-Furjana, il-Papa Giovanni Paolo II iddikjara bħala beati li 3 għaddejja ta' Alla. Il-Papa ddeskriva lil Dun George bħala it-tieni missier ta' Malta fil-fidi wara San Paolo. Fil-għaxija tal-Erbgħa id-9 ta' Mejju 2001 il-Papa Giovanni Paolo II iltaqa' mal-membri tas-Soċjetà tad-Dottrina Nisranija. L-ewwel żar il-kappella tal-Midalja Mirakoluża fejn talab quddiem il-fdal ta' Dun George Preka. Imbagħad għadda fl-awditorju tal-Mużew fejn kienu qed jistennew aktar minn 1000 membru tas-Soċjetà tal-Mużew. Il-Papa Giovanni Paolo II intlaqa b'entużjażmu kbir hekk kif daħal fl-awditorju tal-Mużew. Fid-diskors tiegħu il-Papa qal: "Il-Gżira ta' Malta hija blata tila mill-baħar, fejn il-ħamrija jbaxxa u x-xemx qalila. Hawn ukoll fejn qed niltaqgħu u msemmi l-Blat tal-Bajda. Madankollu, matul is-sekli Malta kienet ġeneruża b'mod straordinarju u fertili fit-toroq tal-Ispirtu." Il-ġimgħa 23 ta' Frar 2007 il-Papa Benedittu XVI iddikjara li Dun George Preka kien se jiġi kanonizzat fil-Vatikan fit-3 ta' Ġunju tal-istess sena flimkien ma' Simon de Lipnica, Carlo di Sant'Andrea u Maria Eugenia di Gesù. Il-Kardinal José Saraiva Martins ara l-biografija tal-Beati u ppropona lill-Papa illi jkunu kanonizzati. Il-Papa approva li l-4 Beati jiġu kanonizzati. Bit-tħejjija għall kanonizzazzjoni ta' Dun George Preka, nhar it-Tnejn 7 ta' Mejju għadd ta' nies marru jżuru l-fdal qaddis ta' Dun George Preka li kien espost fl-awditorju tal-Mużew. Fid-9 ta' Mejju 2007 saret qudiesa fl-awditorju illi kienet konċelebrata minn Monsinjur Paul Cremona, Arċisqof ta' Malta, u Monsinjur Mario Grech li dak iż-żmien kien l-Isqof ta' Għawdex. Nhar is-Sibt 2 ta' Ġunju 2007 il-Bażilika ta' Santa Maria Maggiore f'Ruma kienet mimlija l-aktar b'Maltin u Għawċin li nġabru għal velja ta' talb u ta' kant mill-kor tal-Mużew bit-tħejjija għall kanonizzazzjoni ta' San George Preka li saret l-għada it-3 ta' Ġunju.
ħadu sehem fil-funzjoni l-Kardinal Bernard Law, Monsinjur Paul Cremona, Arċisqof ta' Malta, u Monsinjur Mario Grech li kien Isqof ta' Għawdex. Wasal il-jum tal-kanonizzazzjoni, it-3 ta' Ġunju 2007. Kienet għodwa ta' xita li waqfet biss kif spiċċat iċ-ċerimonja. Ma qatetx qalb l-eluf preżenti fil-Pjazza tal-Vatikan, uħud jistkennu taħt il-kolonnar immens tal-pjazza. Mill-ħin li l-Papa ħareġ taħt umbrella bajda fl-10 ta' filgħodu, der ċar li x-xita ma kinitx staħfira il dawk preżenti li kellhom jgħaddu is-satejn taċ-ċerimonja taħt l-umbrellel. Iċ-ċerimonja tal-kanonizzazzjoni nhar il-Ħadd 3 ta' Ġunju 2007 saret waqt qudiesa solenni fil-Pjazza tal-Vatikan. Bdiet billi l-Papa talab l-għajnuna tal-qaddisin fosthom lil Dun George u 3 qaddisin ġodda li x-xbija tagħhom kienet imdendla mal-faċċata tal-Bażilika. Il-Kardinal José Saraiva Martins talab formalment il-Papa biex jikkanonizza li 3 beati. Il-Ħadd 4 ta' Ġunju 2007, Monsinjur Paul Cremona, Arċisqof ta' Malta, ippresida qudiesa fil-Bażilika ta' San Pietru. Attendew numru kbir ta' Maltin u Għawċin li kienu ruma għal kanonizzazzjoni. Kienet qudiesa sabiħa b'kant mill-kor tal-mużew. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof fakkar il-mumenti sbieħ tal-kanonizzazzjoni ta' San George Preka u ħeġġeġ il-preżenti biex iwasslu din l-esperjenza ta' ferħ meta jerġgħu lura id-dar. Il-ħamis 7 ta' Ġunju 2007 saret purċissjoni bir-relikwija ta' San George Preka mill-konkatedral ta' San Ġwan il-Belt għal fuq il-fosos tal-Furjana. Għad kbir ta' nies assistew għal qudiesa ċelebrata mill-Monsinjur Paul Cremona, Arċisqof ta' Malta. Waqt il-qudiesa l-Arċisqof stieden il dawk preżenti biex jimxu fuq it-talim ta' San George Preka għax kieku San George Preka kien hawn kien jgħidilna komplu l-missjoni li bdejt jiena.